Illum Malta u Għawdex leħqet il-herd immunity. L-għada tal-miliet pajjiżna ra l-wasla tal-ewwel kunsinja tal-vaċċin, l-għada l-ewwel tilqima u minn hemm il-qudiem pajjiżna ma waqafx ħares lura. Fil-jum ta' tnejn Malta laħqet l-immunità għal virus kontra l-COVID-19 biex bekk pajjiżna laħaq tragward importanti. L-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea illi lħaqna dan numru daqstant għoli ta' persuni illi huma mlaqmin. Kemm dawk illi ħadu l-ewwel doża, kif ukoll dawk illi ħadu t-tieni doża. F'konferenza tal-aħbarijiet id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li sa tnejn filgħaxija pajjiżna ser ikun laqqam 70% tal-popolazzjoni adulta b'minn tal-inqas doża waħda, filwaqt li 42% ser ikunu mlaqma kompletament. Il-vaċċin tagħna arma biex niġġieldu kontra l-virus. U dal-arma pajjiżna uża b'mod effiċjenti. Tant illi sal-lejla 70% tal-adulti Maltin u Għawċin se jkunu ħadu mill-inqas l-ewwel doża tal-vaċċin kontra il-coronavirus. Da jfisser illi dik il-figura tal-herd immunity, tal-immunità tal-massa, issa illum pajjiżna laħaq. Il-Ministru għas-Saħħa spjega li fi ġranet partikolari saħansitra ngħata d-doża tal-vaċċin kull 5 sekondi. U rrimarka li f'Mater Dei l-ammont ta' persuni li jitlu l-isptar minħabba l-COVID-19 naqas b'95% u qal li bħalissa f'Mater Dei hemm 6 persuni. Fil-jum li ġew rilaxxati aktar miżuri relatati ma' trażżin tal-imxija, il-Ministru Fearn stqarr li r-rilaxx pjanat ma jfissirx li mhux se jiġu rilaxxati aktar miżuri. Fil-fatt, u ħabbar li fl-ewwel ta' Lulju jekk ir-rata ta' infezzjonijiet tibqa' baxxa, persuni li jkunu mlaqma kompletament ser ikunu jistgħu joqogħdu f'postijiet miftuħa mingħajr maskra. Dawk il-persuni li jkunu imlaqmin bil-kors kollu tat-tilqim. Mill-ewwel ta' Lulju ġo postijiet miftuħa ħajkunu jistgħu joqogħdu mingħajr maskra u jekk jintaqgħu ma' persuna oħra illi wkoll tkun imlaqma jistgħu tnejn li huma jkunu mingħajr maskra. Il-Ministru saħansitra qal li bħalissa għaddejjin taħdidiet ma' bosta entitajiet biex jitfassal pjan ħalli l-industrija tad-divertiment u l-arti terġa' tingħata l-ħajja b'mod responsabbli. Fearn saħaq li l-immunità kontra l-virus taqta' l-katina ta' trasmissjoni iżda r-rata ta' tilqim tiqpa' ċavetta biex dawn il-miżuri ikomplu jiġu rilaxxati. Intant fl-istess konferenza tkellmet is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Il-Professur Charmaine Gawci tat rendi kont tal-miżuri li ser jiġu rilaxxati fil-jiem li ġejjin u rrimarkat li r-rata baxxa ta' infezzjonijiet u mwiet huwa sforzi x-xjenza u t-tilqim li huma siguri u ta' kwalità tajba. Intant fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela laqa' din l-aħbar u saħaq li flimkien nistgħu nelbu din l-isfida filwaqt li rringrazzja lil ħaddiema kollha tas-saħħa. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Vella stqarr li dan ir-riżultat ma kienx ikun possibbli mingħajr il-ħidma konġunta bejn l-awtoritajiet u l-ħaddiema f'kollaborazzjoni mal-poplu Malti u Għawċi.